Tanta issa emma kutajjar. Inhopptant illuminata Hello cake with cioccolata Imma miegħi ħadd ħanin dejjem jagħtuni kelbni Inħobb il-kantis fin indoq il-pjanu kultant ħin Għax kwiet ġismi żgur m'għandix biex noqgħod kwieta tgħidulix Niġri ħafifa l-asfar beddal xi kummedja l-ewwel nett Għax biex dejjem jagħtu kasi pronta nkun nagħmel ta' rasi Nuri xturi ma' dal-kbar b'avventuri ma' sħabi sar Ommi tajt il-lejden fazi Naf mux sew nagħmel ta' rasi Kulħadd jien nistqar nħobb is-safar dan biċċar Jekk mhux bajru blan vapur mhux problema laqwa ndur Inħobb is-sajf l-aqwa staġun Niddiverti bir-raġun Fix-ċitwa mmur skola u privat Ħin ma' sħabi ma' nsib Niġri ħafifa l-asfar beddal xi kummedja l-ewwel nett Għax biex dejjem jagħtu kasi pronta nkun nagħmel ta' rasi Nuri xturi ma' dal-kbar b'avventuri ma' sħabi sar Ommi tajt il-lejden fażi Naf mhux sew nagħmel ta' rasi Kollox inkun irrid Mali għandi nkompli nżid Lura mura realtà Għalkemm sara jinfletta Għandi żgur naħsibha ftit Għax huma li jridu l-ġid Niġri ħafifa l-asfar beddal xi kummedja l-ewwel nett Għax biex dejjem jagħtu kasi pronta nkun nagħmel ta' rasi Nuri xturi ma' dal-kbar b'avventuri ma' sħabi sar Ommi tajt il-lejden fażi Naf mhux sew nagħmel ta' rasi Nagħmel ta' rasi